L-għonet merħba il-kulħadd, grazzi tal-preżenza tagħkom hawnhekk. Niskuża ruħi għaliex l-Arċisqof ma jiflaħx għandu rieħ għal mill-moda bħalissa ġifieri, għax parti mill-ħajja ta' ġranet. Ma stax jiġi, jiskuża ruħu magħkom però sellmilkom xorta waħda. Hekk magħna hawnhekk hawn anki Monsignur Charles Attard li huwa d-direttur il-ġdid tal-Moviment ta' Kana wara Father Joe Mizzi. Hekk qed niċċelebraw flimkien ma' Duncan Merċieqa wkoll li kien fil-Moviment ta' Kana, però issa għadda biex ikun l-Arċipriet ta' Żurieq. Grazzi tal-preżenza tagħkom, però grazzi tal-li għażiltu lil Ġesu biex illum tpoġġu iktar fil-ħajja tagħkom għal din is-sena sabiħa li se jkollkom. Din is-sena li se tkun sena li tibqgħu tiftakruha. Il-mument li se tissiġillaw l-imħabba ta' bejnietkom quddiem Alla. Jew għalhekk niftħu qalbna għal dan Alla li jixtieq jgħinna fil-ħajja tagħna, fil-mixja tal-ħajja tagħna, jew niftħu qalbna lih ħalli noħorġu minn hawnhekk aħjar milli dħalna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Il-Papa lill-għarajjes kien qalilhom biex jiftakru 3 kelmiet u nħoss li fil-biru tal-Quddiesa sabiħ li nagħmlu anke Malla apparti bejnietna. L-ewwel qalilhom għajdu hekk jogħġbok lil xulxin, kunu ġentili ma' xulxin. Naħseb anke Malla jixraq ngħidu hekk jogħġbok tijunna dan id-don tal-imħabba. Għandna bżonn ir-rigal tal-imħabba tiegħek u nitolbu ilu bil-qalb. Kemm sabiħa li l-Papa qal lill-għarajjes għajdu grazzi lil xulxin. Kemm ħaġa sabiħa li meta nintaqgħu ma' Alla kapaċi ngħidulu grazzi. Grazzi ta' kemm tieħu ħsiebna, ta' din l-imħabba li bnejt bejnietna. U l-għarajjes qalilhom għajduhom skużi, għajdu skużi lil xulxin. Itolbu maħfra lil xulxin. Xieraq li anke Alla jekk aħna sinċiri u ġenwini ngħidu wkoll lil Alla skużani, xtaqt għamilt ħafna aħjar, ma nnexxilix, imma naf li inti tieħu ħsiebي u tħenna lija. Ma niddejqux nistqarru quddiem Alla u quddiem xulxin li kapaċi nisbaljaw. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt il-mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Ejjew flimkien u bil-qalb, flimkien infaħru lil Alla. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art il-bedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, naduk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek il-ogħla Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rida tiegħek biex f'isem ibnek il-Għażiż aħna nkattru l-emejjel tajba tagħna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb ta' Nemija. F'dak iż-żmien Eżdra il-Qassiż ġieb il-ktieb tal-liġi quddiem il-ġemgħa li kienet magħmula minn irġiel
nisa u oħrajn li kienu jifhmu dak li jisimgħu. U mis-sebħ sa nofsinhar ara minnu quddiem l-irġiel, in-nisa u dawk li kienu kapaċi jifhmu. Iħares lejn il-misraħ li kien hemm quddiem il-bib l-ilma. U l-poplu kollu kien attent jisma' l-qari tal-ktieb tal-liġi. Eżdra l-iskriba kien wieqaf fuq palk tal-injam li kienu waffqu għall-okkażjoni. Eżdra fetaħ il-ktieb u raħ kulħadd jagħmel dan billi kien fil-għoli il-fuq mill-poplu kollu. U meta fetaħ il-ktieb kulħadd qam bil-wifqa. U Eżdra bierek il-mulej Alla l-kbir u l-poplu kollu bidejh merfuqajn il-fuq wieġeb Amen, Amen. U nxtaħtu għall-kubtejhom b'wiċċhom mal-art jagħtu qima lill-mulej. Dawn qraw mill-ktieb tal-liġi b'mod li jiftiem, fissruh u spjegaw il-qari. Nehemija li kien il-gvernatur, Eżdra il-qassis u skriba u l-Leviti li kienu qegħdin jgħallmu lill-poplu qalu lin-nies kollha dan hu jum qaddis ikkonsagrat lill-mulej Alla tagħkom. Titniktux u tibkux għax il-poplu kollu kien infexx jibki meta sema' kliem il-liġi. U żiedu jgħidulhom morru u kulu laħam imsemmen u ixorbu mbit ħelu. U lil dak li ma ħejjewlu xejn, ibbatulu sem minn dak li għandkom. Dan hu jum qaddis għall-mulej. Lassewdux qalbkom għax il-ferħ tal-mulej il-qawwa tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien il-kliem tiegħek mulej u spirtu u ħajja. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa lil għajnejn. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċier u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msettqa għal kollox. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Ħajkunu milquwa quddiemek kliem fommi u ħsieb qalbi. Mulej blata tiegħi u feddej tiegħi. Il-kliem tiegħek mulej huma spirtu u ħajja. Tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, bħalma l-ġisem wieħed u fih ħafna membri, u l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed. Hekk ukoll Kristu. Għax aħna l-kol tammidna fi spirtu, wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed. Sew Lut, sew Griegi, sew il-sira, sew ħielsa, u l-kol xrobna minn spirtu wieħed. Issa il-ġisem mhuwiex membru wieħed, imma magħmul minn ħafna membri. Kieku s-sieq kellha tgħid, la darba minix lit, jien minix biċċa mill-ġisem, daqshekk mhijiex parti mill-ġisem. U kieku l-widna kellha tgħid, la darba minix lajn, jien minix biċċa mill-ġisem, ma jkunx ifisser daqshekk li mhijiex biċċa mill-ġisem. Kieku l-ġisem kollu kien għajn, fejn kien ikun ismieħ? U kieku kien ikollu smieħ, fejn kien ikun ix-xam? Iżda Alla qiegħed il-membri fil-ġisem kull wieħed postu. U kif oġbu hu. Kieku kollha kellhom ikunu membri wieħed, fejn hu l-ġisem? Imma ħafna iva huma l-membri, iżda wieħed hu l-ġisem. L-għajn ma tistax tgħid lil-id jien m'għandix bżonnok, anqas ir-ras ma tgħid lis-saqaj m'għandix bżonnok. Mhux hekk biss, imma l-membri tal-ġisem li jidhru l-aktar dgħajfa huma l-aktar meħtieġa.
U dawk li nqisu bl-inqas ġieħ fil-ġisem lil dawn l-aktar li nieħdu ħsiebhom u l-dawk li m'għandhomx ġmiel illibsuhom b'aktar ġmiel għax il-membri sbieħ m'għandhom bżonn xejn. Alla imma bedqa il-ġisem li żejjen b'aktar ġieħ lil dawk li jeħtieġu l-aktar. B'hekk ma jkunx hemm firda fil-ġisem, imma l-membri kollha jaħsbu f'xulxin. Jekk membru jbati, ibatu l-kol miegħu. Jekk membru jingħata l-ġieħ, jifirħu il-kol miegħu. Intom il-ġisem ta' Kristu u kull wieħed minnkom membru tiegħu. Lil xi wħud Alla qiegħdhom fil-Knisja fl-ewwel post bħala apostli, it-tieni bħala profeti, it-tielet bħala għalliema. Imbagħad id-don tal-mirakli, imbagħad id-don tal-fejqan, l-għajnuna, it-treġija, id-don tal-isna diversi. Jaqgħu il-kol apostli, il-kol profeti, il-kol għalliema, il-kol bid-don tal-mirakli, il-kol għandhom id-don tal-fejqan, il-kol jitkellmu bl-isna, il-kol ifissru il-kelma tal-mulek. Wassal il-bxara tajba lil-fqajrin u rrott il-ħelsien lil-maħqurin. Ukoll. Bidu tal-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. Bosta kienu dawk li ħadu f'idejhom mix-xogħol li jiġbru bl-ordni f'rakkont wieħed il-ġrajja li seħħew fostna, kif għaddewhom lilna dawk li sa mill-bidu rawhom bajnihom stess u saru ministri tal-kelma. Hekk ukoll jien, Aziz Teofilu, wara li bir-reqqa kollha għad infittex it-tarif dwar kull ma ġara sa mill-bidunet, deri li għandi niktiblek kollox ħaġa b'ħaġa biex taraf sewwa il-verità sħiħa dwar kull ma għallimt. Jum wieħed, Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu reġa' mar il-Galilija u l-fama tiegħu xterdet ma' dawk li nħawi kollha. Għax hu kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifkir ta' kulħadd. U ġie f'Nażaret fejn kien trabba. Daħħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdor jagħmel nhar ta' Sibt u qam bix-xara. Tawk fidejh il-ktieb ta' Iżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi, għax hu ikkonsagrani. Bad inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bċara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-omja. Inrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-Mulej. Imbagħad reġala l-ktieb taħlura lill-qaddej u qad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamra fuq u beda jgħidilhom din il-kidba saħħet illum intom u tisimgħu. Il-kelma tal-Mulej. Tifkir lilek, Kristu.
Hekk aħjar. Hekk naħseb li fil-ħajja tagħna aħna Ġesu qalilna li għandna għażla. Għandna għażla. Jew inkun iblaħ, jew inkun għaqli. Naħseb ħadd minnha ma jixtieq ikun iblaħ. U Ġesu spjega din u qala lilna l-koll il-kulħadd. U ġab eżempju, u intkom għandkom xi ftit esperjenza bħalissa x'wasaltu għal dan il-mument li se tiżżewġu però titmur tgħix imkien għax da f'xi bejta tittoqgħod. U Ġesu ġab l-eżempju ta' meta wieħed irid jibni dar. U qal hemm dak il-ferfuxi li jkun irid jibni dar. U l-ġenti huwa li jkollu d-dar u allura jmur, jkollu biċċalqa u jibda jibni fuq ir-ramel u l-ħamrija. U jibniha u jidħol fiha imma mbagħad jiġi maltemp u jaqa' kollox. Allura l-għaqli kif forsi ġara anki xi ħud minnkom li ħafna tbatija wkoll forsi hemm biċ-ċart xtrajtuha, però qabbadt il-min iħammililek neħħi l-ħamrija sakemm sibt il-blat u Ġesu qal mbagħad bdejt bena d-dar fuq il-blat imma meta ġie maltemp dik id-dar baqgħet sħiħa u soda. Għalhekk huma d-differenza bejn l-għaqli u l-ibraħ. L-ibraħ huwa dak li jisma' il-kelma tal-Alla tajjeb ma jħalli għaddejja minn għalih li kapaċi wisq. Dalgħodu jien kun artaħadd inkun fil-għodu San Blas maħudna li waqgħu fil-vizzu ta' drogi tiskanta hekk nieħu gost nisma' l-esperjenza tagħhom. Ilha li peress li jkunu batew mill-ħajja għax indunaw kemm forsi ġie mument ta' bluqa meta ma smajtx jgħidulek huma se tollu stess. Tara ġuventurek jgħidulek li dispiċjahom kemm kiddew il-ommhom jew il-missierhom. Ilha li xtinduna li kellek it-tajjeb u ma apprezzajtux. U batejt int u jgħidulek huma stess li bataw oħrajn fosthom in-nisa tagħhom, it-tfal tagħhom. Però mbagħad Ġesu jgħid dak l-għaqli li bena daru fuq il-blad dak huwa dak li jisma' l-kelma tal-Alla u jgħixha. Għax dik se tispirak fil-fatt Ġesu darba qal jiena d-dawl tad-dinja min jimxi warajja ma jimxix fid-dlaq. U din hija s-sabiħ tal-kelma tal-Alla. U dan hu r-rigal li ċelebrajna ftit ġranet ilu fil-milied ta' dan Ġesu li huwa Alla. Li ġie fostna biex jaqsam magħna l-esperjenza tagħna ta' Alla. Biex jaqsam magħna dak li qed jgħix Alla stess. Għax Alla fl-imħabba tiegħu lilek u lili ma jixtieqx iħallina isfel. Isu fuq pedestal u jgħidilna rek tittejx ta' le. Sar bniedem bħalna, qasam magħna dak li hu tagħna, però tagħna l-ħwejjeġ tal-Alla. Tagħna ġifieri l-esperjenza tiegħu, l-għaqal tiegħu, l-erf tiegħu. U dan hu s-sabiħ għalhekk kien hemm mument meta Ġesu qal jien ma nsejħilkomx aktar għaddejja. Insejħilkom ħbieb. Għax kull ma smajt jien minn għand missieri jien samtu magħkom. U għalhekk kif tindunaw u qed ngħid dan għax illum il-qari jitkellem fl-Antik Testament qabel diġà kienu qed jaqraw il-liġi tal-Alla x'kien jgħid Alla fl-erf tiegħu u n-nies kienet tieħu pjaċir tisma' din il-kelma għax kienet ispirazzjoni għalihom. Għalhekk meta ġie anki Ġesu stess mar fit-tempju bħalma qed nagħmlu aħna biex jisma' l-kelma tal-Alla però dikinhar tawh li hu jaqra din il-kelma tal-Alla u stess qal din il-kelma hija jien. Qed tottalija din il-kelma, qed ngħixha jien illum din il-kelma tal-Alla. U għalhekk kif tindunaw il-Knisja wkoll fost affarijiet sbieħ, fosthom anke meta se jkun it-tiġ tagħkom għax intkom għażiltu lil dan Ġesu jidħol fil-ħajja tagħkom, intkom għażiltu li se tiġu fid-dar tiegħu bħalma qegħdin tagħmlu llum. U l-Quddiesa fis-se tkun konsisti. L-ewwel parti fil-kelma tal-Alla u t-tieni parti fl-Ewkaristija. Għax dan Ġesu ma jixtieqx biss jiġi fostna, ma jixtieqx biss jiġi ma' ġembna, ma jixtieqx jiġi biss barra minna, imma saħansitra dan Ġesu jixtieq li jidħol fil-ħajja tiegħi u fil-ħajja tiegħek. Jixtieq li jaqsam miegħi lilu nnifsu. Ħalli jkun fija. U għalhekk għadtilkom kemm hu sabiħ li noħorġu minn hawn b'dan Ġesu fil-qalb tagħna. Asmajna l-kelma tiegħu u rċevejnieh fl-Ewkaristija. Allura miegħi hemm dan Ġesu. U magħkom hemm din l-esperjenza ħafna iktar qawwija x'intkom tnejn. Hemm Ġesu fikom it-tnejn u hemm Ġesu li wieħed fejn kien hemm tnejn jew tlieta li miġburin f'ismi bħalma qed nagħmlu issa jien ninsab f'nofshom. U din hija s-sabiħ anki tagħkom il-miżżewġin u se tiżżewġu. Li għandna Ġesu f'qalbna, fina u bejnietna. Mhux f'inkwatru dan, mhux fi statwa, ma f'realtà.
U għalhekk is-sabiħ li jiena naċċettah fil-ħajja tiegħi, inħallih imexxini għalfejn. Għax kif qalu il-kelma tiegħi permezz tagħha tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Ħantikom eżempju biss biex m'għandhomkomx, ħantikom eżempju. Kemm hu faċli pereżempju, kemm fuq xulxin, kemm fuq ħadd ieħor, jiġik ġudizzju. Ġudizzju. U Ġesu jgħidlek tiġġudikax, kelma tiegħu. Sempliċi. Għalfejn? Għax inti ġudizzju ikissrek. Qed ikissrek xi kultant ibardek għax tibqa' żomma f'qalbek dal-ġudizzju, anke bejnietna fuq xulxin. U dak se jarqek. U Ġesu rid jeħelsek minna dik. U għalhekk għalek tiġġudikax kelma sejra. Pereżempju aħna faċli kemm tindunaw anke bejnietkom stess minn kien li tħobbu xulxin. Kemm il-darba, sfortunatament, jiġu mumenti li nitikaw xi ftit, nargumentaw. U Ġesu qal aħfer. Ħobb inti l-ewwel, aqa' inti toqgħodx tiddejja. Kelma żgħira, mhux għal ġid tiegħi li jgħid li aħfer, għas simqa billas nibqa' nżomm f'qalbi u nibqa' bin-nervi u flak argument fuq ħmerija kif ħafna drabi jgħidulek anke l-miżżewġin fuq ħmerija ġilidna xi kultant anke fuq it-tfal pereżempju, inħobbuhom it-tnejn u spiċċajna ġilidna fuq it-tfal għax ma qbilniex. Possibbli se nibqgħu imbagħtu t-tnejn u jbagħtu tfal magħna? Aħħar darba kontant familja jien iggustajthom għadhom hekk żgħar u kellhom tifla żgħir hekk ta' 2-3 snin naħseb u konna fis-salott hekk bil-qiegħda u tit-tifla kienet qed tilgħab għax taw xi toys hekk u qed tilgħab. U dan fuq minnhom qal li ħanajdlek fader qal li ara kif se tagħmel it-tifla u daqam qal isma' Doris qal li naqra nagħnqu l-xulxin u daw jagħnqu l-xulxin. Dit-tifla jemnuni fil-li qed tilgħab ankien ftaqqa waħda magħhom din u kienet żgħira miskina din u ġiet magħhom hekk tannaqhom bidejha sa saqajhom sal-kub tiegħhom. Qalli ssar qalli fader bħal m'għamlet issa meta tarana nagħnqu lil xulxin. Qalt li meta niġġieldu, qalli meta niġġieldu. Qalli tiġi xorta u tibda ġebbidilna it-tnejn għax imsiken is-sabiħ tagħhom daw li jaraw din l-imħabba ta' bejnietna li kapaċi nelbu kull konflitt, kull differenza li ma nħalluwiex la imbagħtu aħna u lanqas ibagħti ħadd ieħor inkluż anke t-tfal tagħna. U lanqas forsi anke l-ġenituri tagħna li jarawna qegħdin hekk għax immorru d-dar u mbagħad ma xillhom taf x'kelli xi ngħid ma ġewwiet u jħassar imlewla rasa. Kemm noħolqu ambjent ħafna sbaħ li kieku nisimgħu l-kelma talla u nħalluh jdina d-dawl lajnuna. Kemm ħaġa sabiħa li Ġesu propju ġie fostna, ġie f'qalbna biex jagħtina dinjità biex inkunu aħjar. U din is-sabiħ ta' din l-għażla li għamiltu intkom flimkien li tixtiequ li tiċċelebraw it-tiġ tagħkom f'dan iż-żwieġ sagrament ma' Ġesu. Din mhux addenda, mhux xi ħaġa oħra, hija l-iktar ħaġa importanti għax fl-aħħar mill-aħħar il-laqgħa tagħkom flimkien ma kienx frott ta' sistilel, ma kienx b'kombinazzjoni, kienet Alla li fl-imħabba tiegħu lejk bħala raġel, fl-imħabba tiegħu lejk bħala mara, xtaq jgħinek u jħossibek. U għalhekk laqgħek ma' din il-persuna mhux f'kombinazzjoni, imma xtaq li inti tkun rigal ta' mħabba kull wieħed minnkom ħalli flimkien tiskopru din l-esperjenza sabiħa tal-ħajja ta' żwieġ. U s-sabiħ jekk fil-bidu għattilkom din is-sena se tkun tifkira l-2016 għalikom se tkun data memorabbli. Jalla din id-data memorabbli tkun sabiħa 25 sena oħra, 50 sena oħra, 70 sena oħra. Jalla dikinhar tajdu l-2016 kienet dil-ġimgħa kombinazzjoni jien għandi l-mamà 96. U t-sija tatni għalt li ħodula l-mamà tatni ritratt ta' meta żżewġu. U dil-mamà tibki u vera ħadd gostek nara ftakret meta żżewġet, ġifieri papa mejjed ilu mejjed, ġifieri qed nitkellmu fuq iktar minn 70 sena ġifieri. Imma bil-bikja li qed tara dan ir-ritratt. Prezzjuż ta' dak il-mument li flimkien għamlu dik l-għażla. Kemm nieħu gost jien illum wara għaxili 41 sena saċerdot iċemplulek u jgħidulek fader tiċċelebranna l-25 il-50 sena jew inkella it-tfal isma' senatu surprise tal-mama u l-papa. Hemm tieħu gost u tara l-familja miġbura bin-nepotijiet u probla-nepotijiet u s-sabiħ ila li xinti qatt ma ħlomt minn kien li inti xint kont innamra. Inti ġbit lejn tfajla, ġbit lejn ġuvni. Alla però kien qed jara l-bot
għax iħobbok, inti kont qed tara biss l-ponta ta' mieħrek, u mnalla m'aħniex Filippina għax ma tantx ikun il-bot, aħna għandna ftit imnieħer mhux ħażin, imma aħna nkun qed naraw dik biss. Malla jkun qed jara ħafna iktar il hemm għax jixtieq il-ġid lilek u jixtieq il-ġid li tfal li se ġġibu. Għax irid jagħtihom garanzija ta' mħabba sabiħa. U dan hu s-sabiħ. Dan hu s-sabiħ ta' din l-esperjenza. U għalhekk il-Papa kif qed indunaw il-Papa qed jagħti ħafna importanza lill-familja. Din l-esperjenza ta' żwieġ fil-ħajja tagħna. Il għaliex fil-fatt kif tafu għamel żewġ sinu tal-sfijiet bejnietom għamel 30 diskors. Nhar Erba' l-Papa jagħmel diskorsi. 30 diskors fuq il-familja, fuq l-om, il-missier, it-tfal, l-anzjani, fuq id-diffikultajiet, fuq iċ-ċirkustanzi, fuq il-mart, fuq kollox. Propju biex juri din l-importanza tal-familja. Nixtieq biss ngħidilkom naqralkom di biss, għax vera sabiħa. Il-ferħ veru li niggustaw fil-familja mhux xi ħaġa superfiċjali. Ma jiġix mill-affarijiet, mill-ċirkustanzi li jiġu favorina, ma jiġix mill-affarijiet, mhux id-dar li tagħmel kollox. Ma tiġix laqqas mill-ċirkustanzi jiġu favorina mhux veru għax jiġi kollox tajjeb. Jiena mmur l-isptar nieħu gost nara il-familja miġbura f'mument ta' mart, ta' diffikultà bħalissa qed immur nassisti tfajla ta' 37 sena. L-imħabba li hemm fil-familja tiskanta fejn qabel qatt ma kienu jagħmlu xejn daw anke lil ommhom jirrispettaw għax qed jarawha kemm trid il-ħin kollu toqgħod l-isptar. Tinduna kemm l-aħħar darbu kont l-isptar u kombinazzjoni mort nara raġel u kien hemm il-familja tiegħu. Kif ersaq tlieh qalli fader għajdilha tmur id-dar għax ma trix tmur id-dar tliet ġimgħati li bil-kemm irridu naqbdu biex anki tinħasel u tuħu xi ħaġa. U kien hemm faċċata grupp ieħor, b'raġel ieħor u mort ħdejh ukoll. Taf li qalli l-istess ħaġa, qalli fader, qalli la 15. Ma flaħx għax kien hemm ħafna nies hekk kienu għax kien hemm it-tfal u hekk mort fin-nofs għedtilhom uli. It-tnejn qed jgħidu ara x'rigal il-mara tibqa' sostejk fil-mart. Kemm hu sabiħ mela mhux veru li d-diffikultajiet fil-ħajja jkisluna anzi. Irresquna iktar lejn xulxin. Jgħinuna biex nifhmu kemm għandna bżonn inħobbu lil xulxin. Araw l-anzjani ħbieb, araw l-anzjani il-biraħ lula kienet ħirġa koppja. It-tnejn bil-bastun u l-amrat jaqbdu bdej xulxin. U mnalla għax jekk jitilqu xulxin jaqgħu it-tnejn. Imnalla. Però dik is-sabiħ tal-esperjenza ta' żwieġ, dik is-sabiħ. U lejn dawn irdu nħarsu, daw jagħmlulna kuraġġ. Il-ħafna miż-żewġin li minkejja kollox jibqgħu jħobbu xulxin u għalhekk il-Papa qed jgħid mhix xi ħaġa superfiċjali ma jiġux mill-affarijiet lanqas miċ-ċirkustanzi għax jiġu favur il-ferħ veru jiġi billi nibnu rapport sabiħ ma' Ġesu fil-ħajja tagħna u mill-armonija profonda ta' bejn il-miż-żewġin, bejn il-persuni. Min hemm jiġi. Min kemm tpoġġi l-Ġesu fil-ħajja tiegħek u għalhekk qal jien qedtilkom dan kollu għal Ġesu fl-aħħar ikla qabel ma miet, jien biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u l-ferħ tagħkom ikun fl-aqwa tiegħu. Jien niftakar din kienet l-sentenza li lili ġanitli nkun dak li jien illum saċerdot. Għax jiena niftakar meta kont żgħir minn dejjem kont hekk niddejjaq nara xi ħadd inkwitat. Kont żgħir kont ngħidu l-Papa għalfejn irrabjat dak, ma kontx nista' nifhem li nara xi ħadd imdejjaq. U niftakar meta kont qed nistudja kont għadni żgħir qabel ma tħalt is-seminarju niftakar rajt din is-sentenza u għattara Alla jixtieqni kuntent. Illum sinċerament ngħidilkom ma nafx meta l-aħħar li kont imdejjaq. Mhux għax ma jkollix diffikultajiet, mhux għax ma jkollokx problemi, imma għax tpoġġi lilu fil-ħajja tiegħek u tiskanta kemm ipoġġik f'ċertu serenità. Mhux għax toqgħod tidħaq ħin kollu, però għax tkun qed tafda fih il-ħajja tiegħek. U kemm hu sabiħ, kemm jista' jagħtik dan il-ferħ veru. U aħseb wara meta jkunu tnejn miż-żewġin qegħdin flimkien ipoġġu lil Alla fil-ħajja tagħhom. X'armonija jista' jkun hemm kif qed jgħid il-Papa, mbagħad tiġi din l-armonija ta' bejnietkom, din l-armonija sabiħa li tistgħu tibnu ferħ li l-koll inħossuh f'qalbna u li jgħinna nħossu sbuħija ta' meta nkunu flimkien, meta ngħinu l-xulxin fil-mixja tal-ħajja. U din se tkun l-esperjenza sabiħa, nerġa' ngħid mhux l-2016 il-bidu tagħha, imma snin oħra sbieħ ta' ħajja flimkien. U tħarsu lejn xulxin u tgħidu kos daw tagħna tfal kif jgħidu ħafna ġenerutin. Imma kemm minna 30 sena kif possibbli dan hu s-sabiħ. U għalhekk kif indunajtu anki l-Knisja il għaliex
għarfet permezz ta' Ġesu kemm hija importanti l-familja għax hu għex familja, għex 30 sena ġo familja, minn 33 għex ġo familja, baqa' hemmhekk. Għamel l-ewwel miraklu fit-tix ta' Kana għax trid juri li verament hu jinteressaħ il-ħajja miż-żewġa u l-familja. Però s-sabiħ kif tindunaw li l-Knisja dejjem fehmitha, aw Malta għandna xorti li għandna dan il-moviment ta' Kana li kif indunajtu anki fil-kuntatt li kellkom fil-kors ta' Kana, kemm nieħu gost jien meta nsaqsi l-għarajjes xkolli diversi anki li jistidnuni biex niċċelebra biex tagħhom, kemm fil-fatt jgħidulek Fader kemm kien kors interessanti, x'koppja bomba kellna. Kemm kien verament xi ħaġa li komplejna anki bejnietna nitkellmu fuq, kemm kienet grazzja dan il-kors ta' Kana. U l-moviment ta' Kana permezz anki ta' ħafna nies li tindunaw hawnhekk magħkom jipprova jgħinkom mhux biss taslu għal dak iż-żwieġ, mhux biss taslu bil-kors ta' Kana u blaqat oħra li jsiru anke fil-parroċċi, però jgħinkom ukoll u lest li joffrilkom is-servizzi tiegħu biex tkomplu fil-mixja tagħkom. Kemm fil-bidu ta' żwieġ, pereżempju fil-moviment ta' Kana, qegħdin hawnhekk min jieħu ħsiebhom. Jiġifieri jagħmlu laqgħat propju jien magħkom dejjem, propju l-kliem ta' Ġesu, jien magħkom dejjem. U ħaġa sabiħa, kieku taf kemm tisma' koppji. Illum tiskanti kemm hawn esperjenzi sbieħ ta' koppji li jmorru pereżempju weekend break. Però rtir, mhux f'hotel, mhux cruise, irtir. Tiskanta kemm tisma' Fader qatt ma bsart li jista' jagħmel li tanġid. Kieku tafu kullum kien ikun ibbukkjat laqqas ikollna fejn insibu biex nagħmlu dawn l-irtiri. Ġieli qed imorru fil-hotel sa ta' posta ma ssibx. Ta' koppji żgħar li jifmu li rridu jiltaqgħu flimkien u jsostnu lil xulxin. Li inti darba fix-xahar mor dik il-laqa, mhux laqa, biex nerġgħu nirriflettu ftit fuq il-ħajja tagħna, ngħinu lil xulxin, inkomplu nsapportjaw lil xulxin, anke bħala koppji. Għax il-koll ngħaddu minn affarijiet però li huma normali, li huma affarijiet li jiġru kulħadd. Kif indunajtu fil-kors ta' Kana, kif indunajtu li l-koll tgħaddu minn ċertu affarijiet u kemm hu sabiħ. Li aħna mhux ngħid issa wasalt kienu jgħidu għalilna il-qassisin. Tagħmel 8 snin aħna tipprepara, però kienu jgħidu nissa mhux isek minn għalik li issa sirċi Alla, ila li sir saċerdotu daqshekk, għax tibqa' jkollok bżonn. Inti tikber f'dik l-esperjenza sabiħa tiltaqa' ma' qassisin oħra biex taqsam magħhom u hekk l-istess il-miż-żewġin. U kemm sabiħa li anki meta ssibu diffikultà, il-moviment ta' Kana qiegħed hemm propju biex jinkom permezz tal-counseling, il-pariri, ta' support groups, anke f'ħafna diffikultajiet li tistgħu issibu fil-mixja tal-ħajja. Għax il-ħajja kif tafu intkom. Ma' Ġesu ma jfissirx li kollox se jkun fuq tapit aħmar, ikollok lil Kjara u Renato u San Kellira kollosko, tkantalkom xi song, u jkollok il-fotografu l dak, mhux hekk se tkun il-ħajja tagħna, dak għat-tieġ, dak għall-ewwel. Però mbagħad il-ħajja tagħna se jkollha s-sabiħ, id-diffiċli, l-ikraħ, ma x'differenza b'Ġesu magħna, x'differenza meta aħna kapaċi naqsmu din l-esperjenza mal-oħrajn, ħalli meta nkonna f'diffikultà kapaċi verament nissapportjaw mhux biss lil xulxin bħala koppja, imma nissapportjaw xulxin bħala koppji, kemm ħaġa sabiħa li nistgħu ngħinu lil xulxin. U għalhekk il-moviment ta' Kana qiegħed hemm biex jagħtikom dan is-servizz. Biex meta għandkom bżonn tafu fejn tħabbtu, biex meta għandkom bżonn tafu fejn tmorru tfittxu għas issibu mhux bieb ngħidilkom qalb miftuħa biex jaraw kif jista' jgħinukom terġgħu issibu dak li intkom tant ħlomtu bih l-imħabba ta' bejnietkom. Dan hu s-sabiħ ta' din l-esperjenza li se nibdew din is-sena, dan hu s-sabiħ ta' dan Alla li intkom għażiltu biex ikun fiċ-ċentru ta' dan is-sagrament hekk għażiż li hu għamlu għad-dinjità tagħna però għall-ġid tagħkom. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Li nqumu bil-wieqfa ħalli flimkien nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen bħala wieħed il-missieri li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, imen waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seda tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bagħad taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn Belowit skont il-kodba mqazza u tela s-sema u
qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għad il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u weġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda Quddiesa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawmu mill-lwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid. Jew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Inti ġejt ikkonsegrat biex twassal l-bxara tajba l-fqajrin. Għamel il-Knisja tiegħek twassal bħeġġa dejjem akbar l-aħbar it-tajba tal-mħabtek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inti ġejt biex tniedi s-sena tal-grazzja tal-mulej. Ieqaf mal-bnedmin kollha biex iħabbruk ħalli jgħixu bħal aħwa u liet l-istess missier fis-slim u l-paċi bejniethom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għalina l-għarajjes li qed nħejju ruħna sakrament ta' żwieġ. Wettaqna b'imħabbtek biex inkunu għal xulxin xhieda veri tal-mħabba tiegħek għalina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inti ġejt biex tagħti l-ħelsien lill-maħqurin u lill-imjasrin. Iqaf ma daw kollha li għaddejjin minn xi tbatija u għatihom li jgawdu l-ħelsien ta' Wlied Alla nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inti ġejt biex tagħti mill-ġdid id-dawl lill-omja. Kun inti id-dawl veru li jdawwal il daw kollha li ma jarfukx nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-miżżewġin kollha u għall-familja tagħna l-interċessjoni tal-Marija Verġini Ommok u omna. Żommhom taħt il-ħarsin tiegħek maqudin b'imħabba ġenwina nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għadna kemm smajna din tal-banki l-interċessjoni tal-Madonna, semmejna t-tixtakana, tafu l-meta il-Madonna ndunat li se jinkwitaw dawk l-għarajjes minħabba l-ispiċċa l-imbit. Marret fuq Ġesu u talbitu jagħmel miraklu. Laqas kien għadu wasal il-moment, Alla ma wasalx il-moment imma bdija. U kienet il-Madonna li qalet lil Ġesu biex jagħmel dan miraklu f'tixtakana. Jew nitolbu għall-Madonna li tina ħalli jżommilna l-imbit frisk tal-imħabba ta' bejnietna. Jew nitolbuha bil-qalb. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għall-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Lejn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' Ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja b'ħazza kollha tiegħu. Ilqa' bis-sliem u lejn l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda lina għat-tqaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien ngħidulek grazzi. Int fit-tjubitek ħlaqt il-bniedem u rfajtwek fil-għoli li fir-rabta bejn ir-raġel u l-mara fis-swieġ ħallejt biha vera tal-imħabba tiegħek. Għax il-bniedem li ħlaqtu għax ħabbejtu intibqa' sejjaħlu biex jgħix fl-imħabba ħalli jkollu sehem mill-istess imħabba tiegħek ta' dejjem. U l-misteru ta' żwieġ imqaddes kif huwa għalina sinjal tal-imħabba tiegħek iqaddes ukoll l-imħabba tagħna l-bnedmin permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll minn fuq din l-art nixtiequ bil-qalb ngħidulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewwiet. Għadna kemm ilqajna l-Ġesu fil-qalb tagħna permezz tal-kelma tiegħu li jom nilqgħu issa fil-qalb tagħna permezz tal-Ewkaristija. Qaddis tas-sewwint mulej, għax meta ħlaqt il-bniedem xbija tiegħek ħlaqtu raġel u mara. Inti nfaħt fuqhom l-ispirtu tal-imħabba li jressaqhom lejn xulxin biex ikollhom semmijek f'dan ir-rigal tal-ħajja. Għax l-imħabba ta' bejniethom ġejja minnek, inti tibni fuq il-għaqda ta' bejniethom il-ħajja tal-familja. Inti bat li libnek il-Aziz biex iġeddet il-patt tiegħek mal-bniedem. Bis-saħħa tiegħu intajt tifsira ġdida lir-rabta ta' bejn ir-raġel u l-mara u bekk iż-żwieġ għamiltu s-siġil tal-għaqda tagħhom u s-sinjal speċjali tal-imħabba tiegħek għalina. U aħna missier ħanin biex nirringrazzjaw ta' dan kollu qegħdin nagħmlu hawnhekk il-lejla dak li għamel Ġesu meta waslet is-sija li għati ħajtu għalina. Amen. Li l-Ispirtu Santu llum bħal dakinhar jibdel dan il-ħobs u dan l-imbit fil-ġisem u d-dem ta' ibnek, sinjali li jfissru ir-rabta tagħna miegħek. Waqt li kien mal-mejda fl-aħħar ikla maħbibu, Ġesu ħal-ħobs u wara li rat il-ħajr qasam tal il-ħbibu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan hu ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll, waqt li kien mal-mejda fl-aħħar ikla maħbibu, Ġesu ħal-kalċi bl-imbit u mill-ġdid rat il-ħajja imbagħad taħ lill-ħbibu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Tkaw xi ħadd li verament jurina xi ġifieri tħobb dan huwa Ġesu li bentana. Li ma ddejjaqx isir tarbija fil-grotta ta' Betlehem, ma ddejjaqx issalla palina fuq salib fuq il-Golgota, ma ddejjaqx isir ftit ostju ftit imbit li qed jibdilhom għalina fil-ġisem u d-demm tiegħu. Dan Alla li ma jiddejjaqx ixejjel ilu nnifsu basta jurina li jħobbna sal-aħħar. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna.
ngħixu mill-ġdid il-mewt ta' ibnek il-maħbub, l-aqwa xhieda tal-imħabba tiegħu għalina. Inġeddu wkoll il-qawmin tiegħu u dħul tiegħu fil-glorja, għajn tat-tama li aħna wkoll meta jasal il-waqt qed ngħixu miegħu. Ilqa bil-qalb missir l-offerta ta' Kristu, offerta li saret tal-familja tiegħek kollha. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda fid-dinja. Inti trida sabiħ bħala rusa żagħżugħa, ħilsa u fidila lill-arus tagħha. Ħalli l-ispirtu tiegħek imexxija dejjem maquda ma' ibnek il-maħbub fit-triq tas-sewwa u tal-għaqda. U Alla għajn tal-ħajja u qofol ta' kull rabta intaqqat idejn dawn il-miżżewġin biex kuljum jagħtu kelma qudiemna l-koll tal-patt ta' bejniethom. U rid li r-rabta ta' qlubhom twassal għall-lotja ta' ħajjithom lil xulxin. Ħares mela mulej u kompli żomm dejjem fl-imħabba tiegħek lil dawn l-għarajjes, ilqa' wkoll l-imħabba tagħhom li huma qegħdin joffrulek. Ftakar fina l-koll li jinġbalna hawn nitolbuk qalbna ferħan. Saħħaħ l-għaqda tagħna mar-rajja tal-poplu tiegħek, il-Papa Franġiskus of tagħna Charles. Nitolbuk għal dawk kollha li jafu xi tfisser tħobb u tkun maħbub. Għamel li jkunu ta' għajnuna u ta' faraġġ għal ħutu. Fil-ħniena tiegħek ftakar f'dawk illi daqu l-mor tal-ħajja. Huma u jfittxu l-ferħ u l-imħabba. Kun għalihom il-paċi, il-faraġġ, it-tama. Ħalli mill-ġdid jiksbu l-ferħ li tagħti l-imħabba tiegħek fil-qadi ta' ħuthom il-bnedmin. Ftakar fil-eżis tagħna li ġew għandek qabilna. Iftaħ dirajk il-qaħħom fis-saltna tiegħek ta' glorja u stin. U Alla missier tagħna li trid l-imħabba u l-ferħ tagħna l-koll, ġedded imħabbitna lejk u t-tama li ngħixu miegħek flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp u mal-għad kbir ta' qaddisin biex infaħruk inberkuk għal dejjem Ġesu Kristu, ibnek il-Għażiż. Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Interessanti il-Papa sentejn ilu fil-Vatikan, fil-pjazza kien hemm 20,000 għarajjes. Bħal. U dikinhar għalilhom intkom kollha tafuha tajdu għat-talba tal-missierna. Għallhom però jien nixtieq li hemm frażi bidluha u tagħmlu għalik. Flok għatina l-ħobsna ta' kuljum. Il-Papa għalinna mulej għatina l-lum l-imħabba tagħna ta' kuljum. Propju stiden l-għarajjes biex il-talba tal-missierna li għat-talba ta' Ġesu ngħiduha kuljum biex impoġġu l-fiduċja tagħna falla, però nitolbuha fil-każ tagħna din l-imħabba li għandna bżonn tagħha. Ejjew induru lejn dan Alla u nitolbuh din it-talba li tpoġġina fiduċja kbira fih. Missierna li inti fis-smawin, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema tgħidu fl-ard. Mulej għatina llum l-imħabba tagħna ta' kuljum. Offrinna d-nobitna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-denin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denin. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek is-saltna, il-qawwa u l-glorja. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nobitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Darb'oħra l-Papa qed ikellem miż-żewġin għalilhom mhix mixja faċli lixxa il-ħajja miż-żewġa, bla konflitti. Le, li kien hemm ma kienx tkun vera umana tal-bedmin u vjaġġ impenjattiv, xi kultant diffiċli, xi drabi wkoll bil-konflitti tiegħu, ma din il-ħajja. U l-Papa kompla qal ħanetikom parir. Qatt tispiċċaw il-ġurnata bla ma tagħmlu paċi. U għalhekk aħna fil-Knisja meta nkunu għall-Quddiesa ma jistax ikun li nibqgħu maħniex fil-paċi ma' xulxin u bejnietna, mhux biss aħna tnejn imma l-kol flimkien. U dan il-moment li propju l-Knisja tistednina biex inħarsu ġenwinament lejn xulxin u noffru ir-rispett kollu tagħna. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom
għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtijek kifrit minnek il-missir u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħasen. Żomni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt inferet minnek. Tanu Ġesu, tanu Alla. ċekkentan talina li sardi l-Ewkaristija. Tanu Alla li jixtieq li din il-mħabba tiegħu jgħaddi għalina permezz tiegħu stess. Ħinina aħna l-koll li ġejna mistiedna biex ikollna fina u f'qalbna li dan Ġesu li mentana. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi istejt kelma waħda u ruħi tkun infejna. Qarbin ser isir hekk. Ħajkun hawn 4 quddiem l-artal u wieħed quddiem l-antiporta. Ġifieri jkun hawn 4 passaġġi, 2 fin-nofs u 2 fil-ġnub, u mbagħad wieħed wara. Grazzi.
Grazzi Mulej Ġesu. Grazzi tal-li ġejt ġewwa fija. Grazzi tal-unur li tagħmilli kull darba li tagħmel dan. Skużani Ġesu li xtaqt li kelli qalbi iktar nadif għalik. Ma naf li issa bik ġewwa fija nista' nagħmel ħafna ħjar. Jien Mulej Ġesu ħalli bik ġewwa fija inkun rigal ta' mħabba l dawk ta' madwari, nkun ta' glorja lill-Alla li ħalaqni. Grazzi Ġesu tal-li tinsab ġewwa fija. Nitolbu. U Alla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għammi li dejjem ikollna l-ġieħ li natuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U lilkom il-koll joġobkom tiġu għaw f'din id-dar ta' Alla, iberikkom Alla il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Naħseb ħaqqu xaxiba Ġesu il-għaliex verament u għazin l-esperjenza sabiħa li jixtieq nisser fil-qalb. Issa dunkar l-organizzazzjoni kif se nagħmlu. Issa l-għarajjes jisqu lejn l-artal ħantuhom tifkira żgħira u ħantuwilkom biex tużawha mhux biex tfodduha x'imkien. Okay? Għax aħna daqshekk nagħmlu tanqas li ċerbaw qudiem imbagħad il-switch intkom tgħixu ħbin issa. Li meta nagħmel hekk ngħidulhom aħna l-biċċa biss, il-biċċa mbagħad tista' taħdossibhom intkom it-tfal.